Il-qtil tal-Lord de Saġus il-ġimgħa li għaddiet huwa r-raba' femiċidju ta' din is-sena f'Malta. Mis-sena 2000 hawn minn kull 4 femiċidji li seħħu f'pajjiżna, 3 minnhom saru minn qarib jew sieħeb tal-vittma. Sforz ta' dan il-Fondazzjoni ta' Drittijiet tan-Nisa organizzaw mixja s-Sibt filgħodu li bdiet minn quddiem il-Parlament sa Pjazza San Giorgio. F'kummenti li tat lil One News il-prorettur fl-Università ta' Malta Carmen Sammut spiegat kif hemm bżonn ta' aktar kuxjenza dwar dan. Mur ta' snin ilu konna ġejna protesta simili meta kienet inqatlet Christine Sammut. U isu minn dak iż-żmien li hawn xorta waħda bqajna nisimgħu femiċidju, jiġifieri li 7 minn kull 10 minn nisa li jinqatlu qed jinqatlu minn nies li ma maħbubin tagħhom. Issa dan l-aħħar kellna 4 każi li ġiraw kważi f'xurxin. U illum irridu nqanqlu kuxjenza, kuxjenza biex ikun hemm iktar infurzar, kuxjenza biex in-nisa jitkellmu aktar għaliex il-femiċidju huwa l-agħar forma ta' vjolenza domestika. Lorraine Sammut, membru tal-pjattaforma Empower li tirrappreżenta 17 l-organizzazzjoni tan-nisa, qalet li din il-mixja hija forma ta' protesta għax ma jistax ikun li jibqa' jkun hemm numru ta' nisa maqtula b'dan il-mod. Din il-mixja tal-lum hija protesta qawwija tur ir-rabja u dwejja kbar. Li aħna bħala nisa u anke rġiel, nuru meta naraw li għalkemm Malta mhilix li kienet waħda fil-bidu li rratifikat l-Istanbul Convention, xi ħaġa mħażina mhux qed jiġu enforz il-liġijiet u sfortunatament qed ikonna numru qawwi ta' nisa li qed jiġu maqtula sempliċement għax huma nisa. Ilejn Pavija li tuħu ħsieb dar merħba bik għamlet appell fejn qalet li huma qegħdin a dispożizzjoni ta' dawk kollha li jkollhom bżonn informazzjoni jew kemm il-vjolenza domestika. Ma nistgħux naċċettaw illi tmut mar oħra li wara din mara hemm numru ta' tfal. Ma jistax ikun li daw it-tfal spiċċaw bla omm. Mhux din l-ordes biss dal-każ li għadu kif seħħ riċentement, imma in-numru ta' nisa li ilhom iseħħu matul is-snin dan mhux aċċettabbli. Ħalina laqas mar oħra ma jixtraq ilha tkun migrufa. Nirrappreżenta emergency shelter tal-vjolenza domestika, ħabtulna l-bieb anke biex tistaqsuna mistoqsija jdina u biex ngħinukom għad dispożizzjoni tagħkom. Fost l-oħrajn attendow għal din l-attività il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca u l-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan flimkien ma' membri minn Nisa Laburisti u l-program lead.